Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-Malta Enterprise approvat 17 proġett ta' investiment barrani dirett, proġetti li mistennija joħolqu 624 impjieg ġdid. Il-Malta Enterprise qalet dan fi stqarrija li fakret fir-riżultati miksuba fl-aħħar xhur filwaqt li wieġbet għal rapporti mhux korretti f'sezzjonijiet tal-midja. Min barra dawn is-17 proġett kienu approvati wkoll 36 proġett bejn Mejju u Diċembru tas-sena l-oħra. Dan jitqabbel tajjeb ħafna ma' snin preċedenti. Dan fid-dawl li fl-2010 kien hemm biss 2 proġetti approvati. Fl-2011 kien hemm 11 proġett u fl-2012 2 biss. Dan huwa wkoll riżultat ta' diversi programmi li jippromovu l-investiment f'Malta madwar id-dinja, fosthom fatt ta' pajjiżi Ewropej, ir-Russja u ċ-Ċina. L-istqarrija tal-Malta Enterprise referit ukoll għar-rappreżentanza fiċ-Ċina. Intqal li f'Marzu 2013 ma kien hemm ebda persuna responsabbli mill-promozzjoni tal-investiment f'dan ir-reġjun. Persuna li kellha din ir-responsabbiltà iktar qabel bħala konsulent estern irreżenjat fl-2012. Il-Malta Enterprise fissret kif din il-persuna inħatret direttament minn Alan Camilleri f'April 2010. Dan sar mingħajr ebda sejħa pubblika. Minkejja li din il-persuna ingħatat kuntratt tal-3 snin, telqet mill-kariga wara biss 2 sentejn. Jidher li l-Malta Enterprise ma kienetx kuntenta bil-prestazzjoni tiegħu, għalkemm fl-istqarrija jingħad li dan ingħata responsabbilta li jippromovi l-investiment fl-Asja u ċ-Ċina kollha mingħajr ir-riżorsi meħtieġa u mingħajr għanijiet ċari. Intqal li l-medja li rrapportat dwar dan il-każ b'referenza lejn it-Times of Malta hija mħeġġa tistaqsi dwar dan lil Alan Camilleri dwar kif il-kuntratt tintemm. Alan Camilleri hu Ivan Camilleri li kiteb ir-rapport huwa l-persuna li fi żmienu ingħata l-kuntratt mingħajr ebda sejħa.